Mela, il-suġġett tagħna huwa il-discerniment. Kelma li ma tantx nużawha sikwit fil-ħajja tagħna minn ġurnata l-oħra. Meta ngħidu discerniment qegħdin nifhmu illi ikollna dik il-kwalità fina li bija nkunu kapaċi nifhmu u niġġudikaw sewwa dak li niltaqgħu miegħu niġġudikaw b'akkuratezza. Dik il-kapaċità illi tara dak li mhuwiex evidenti mal-ewwel daqqatajn, tifhem x'inhu, taraf x'inhuwa ta' bilħaq. Jekk iġġibuli xef hawnhekk bħal dak li għadu kif sajrilna dil-ikla tajba ħafna. U dan ix-xef u jiena induqu l-istess platt u kapaċi jiddixxerni aħjar il-kwalità ta' dak li kell. Għalija kull ikel huwa tajjeb. Meta ma tantx għandi palat, allura naraf li il-xef tal-każ għandu discerniment aktar avvanzat f'dik il-qasam partikolari fejn huwa espert fiha. Però jekk mbagħad nieħdu f'mużew u nurih il-pitturi waħda mhix tal-istess kwalità tal-oħra, kapaċi jiena forsi nagħmel ġudizzju aktar korrett minnu. Id-discerniment huwa din il-kwalità illi mingħajr ma nindunaw kull fejn inkunu xi ftit jew wisq nużawh. Tajjeb? Meta nimxu bil-għaqal u rridu nagħmlu deċiżjonijiet, prattikament qegħdin nużaw id-discerniment. Issa, fl-ittra l-Ebrej kapitlu 5, l-awtur jgħid li għalkemm sissa imiskom sirtu għalliema, għandkom bżonn li xi ħadd biex jerġa' jgħallimkom il-prinċipji elementari tal-kelma tal-Alla. U sirtu nies li għandkom bżonn il-ħalib u mhux ikel solidu. Għax min jieħu sehem mill-ħalib biss u bla esperjenza fil-kelma tal-ġustizzja, għax għadu tarbija. Imma l-ikel solidu u għal-maturi, għal dawk li minħabba l-prattika għandhom is-sensi trenjati biex jiddistingu it-tajjeb mill-ħażin. Mela, l-awtur qiegħed prattikament iċċanfarhom il dawn il-qarrija tiegħu il għaliex fejn suppost żviluppaw fihom dil-kwalità ta' discerniment biex jibdew jiddistingu bejn dak li huwa tajjeb u dak li huwa ħażin, flok ma jkunu imtzaten u jibilgħu kollox, kull ma jiġihom għal widnejhom jibilgħuh, tajjeb, nibdew nagħtu każ għalilna Sidna Ġesu Kristu, illi hemm bżonn noqogħdu attenti x'jidħol f'widnejna. Il għaliex dak li jidħol se jinfluwenzana. Rridu nkun kapaċi, ġifieri, nżommu l-arbil ħalli dak li ma joċċ għalina jeħel u ma naċċettawx. U allura fid-dawl ta' dan il-qari mill-Ittra lill-Ebrej, int għadek tarbija jew adult, tarbija jew matur f'dan il-qasam. Meta tiġi biex tiddistingwi jew biex tieħu deċiżjoni qed tagħmel hekk kif tħoss, għax din nisimgħuha sikwit, speċjalment f'ċirkoli karizmatiċi, jiena nħoss li l-mulej qiegħed jiggwidani b'dan il-mod, kif tħoss jew kif tifhem illi l-Iskrittura qiegħda tiggwidak. Qed tinġar forsi mill-popolarità, għax ħaġa hija popolari u aċċettata mill-massa, allura bil-forsi hija tajba, jew qed tiġġudika, qed tiżen, qed tevalwa, qed tiddiskrimina. Din hija l-isfida li għandna qudiemna. Kollox jgħaddi għalik jew kapaċi tiddistingwi. Jew forsi jar qed tittollera l-iżball fik innifsek u f'ħadd ieħor f'isem l-imħabba u l-unità. Għax l-ħaj tal-lum dik hijiex vera. Illi m'għandniex għalfejn noqogħdu niġġieldu ejjew nkunu magħquda, akkost li nkunu magħquda fl-iżball basta nkunu magħquda. U dan hija bluwa fid-dawl tal-Iskrittura raġunament bħal dak ċertament ma jgħaddix. L-Apostlu Pawlu jagħtina prinċipju regolattiv wieħed u tajjeb. Ittestjaw kollox, qabel jgħidilna iżżebilħux iċ-xandir tal-kelma. Ġifieri għandna nisimgħu l-kelma mxandra, però ttestjaw kollox, żommu sħiħ mat-tajjeb, astjienu jew evitaw kull speċi ta' ħażen. Irridu nittestjaw kollox. Tajjeb? Ħantikom test, forsi wkoll maħsub sabiex ma tordilix kemm jista' jkun faċilment. Test, ħansaqsikom tet mistoqsijiet fl-aħħar, mhux ħajdilkom x'inhu t-test, ħalli nżommkom fuq l-allert. Ħantikom ċertu
frażijiet jew sentenzi li matul is-snin smajthom u ġemmajthom jiena għamilt kollezzjoni tagħhom ta' xi smajt mingħand Kristjani ħuti. Tajjeb, mhux ħajdilkom mhumiex tajbin jew ħżiena, huma forsi mħalta. Smajt darba Alla għażilni għas-salvazzjoni għax kien jaf li se nemmen f'Ġesu ibnu. Smajt ukoll il-Bibja fiha l-kelma t'Alla. Smajt ukoll meta Alla salvani għamel miegħi miraklu kbir. Alla jixtieq illi kulħadd isalva, iżda d-deċiżjoni finali hija fidejna. Smajt ukoll Kristjani mejtin jarawna missew mismewiet. Smajt ukoll Alla jħobb il-kulħadd l-istess. Il-mart kollu ġej mix-xitan. Għandi lista sħiħa hawnhekk. Issa x'taħsbu intom? Da kollu li għadd huwa korrett? Ollu jdejkom? Min jaħseb li huwa kollu korrett der? Tajjeb. Da kollu li għadd hemm taħlita ta' verità u żball? U għaw xaħat jgħid li da kollu li jgħid fih xi ħaġa x'tikkritika jew tittoqgħod attent li tispjega qabel ma tkun kapaċi tajda. Xi ftit. Okay, taraw li l-livell ta' disċerniment tagħna mhuwiex kollu l-istess ġvera. Ta' bħal meta tumur għand tal-merċa, tajjeb għand Katrin tal-merċa ħalli natuha isem ukoll tajjeb u trid tixtri dak li ommi kien tgħidilha l-landa tal-bulu beef. Tajjeb u tara l fuq l-iskaffa għandek bulu beef mill-Arġentina u mill-Peru u mill-Brażil, il-corn beef. Tajjeb, u allura inti kif ħadd iddixxerni li ma l-għandi qabilek tixtri? Skont id-daqs tagħha, skont ir-reper kemm hija artistika, skont il-prezz, skont kemm fih xaħam, jew tabad u tixtri wieħed bla doċċ għax m'għandekx ċans. Naħseb jekk kieku kollha kemm aħna għandna l-kriterji tagħna biex nilħqu dik id-deċiżjoni li ma tantx hija importanti. Tajjeb? Ġifieri irrid nurikom li d-disċerniment nużawh prattikament kullum kien. X'in niġu għal disċerniment spiritwali allura mbagħad hawnhekk qed nitlu f'dak li huwa verament importanti. Għaliex fuq l-internet, fil-kodba naqraw dak li nisimgħu barax sħiħ. Kwaħt jiklejmja li qed iwassal il-kelma t'Alla, tajjeb, però rridu nissortjaw. Rridu narfu kif qalilna l-Apostlu Ġwan temnux kull spiritu. Imma ttestjaw jekk l-ispirti huma ġej minn Alla jew le. U jgħidilna kif għandna nittestjawhom. Temnux kull spiritu. Forsi minn estrem kapaċi mmorru f'estrem ieħor. Filli konna li naċċettaw kollox bħala Vanġelu. Tajjeb, immissa x'nafu li hemm min qed iqarraq jew qiegħed allura iwassal l-ignoranza tiegħu għal ħadd ieħor, imbagħad ninagħlqu fina nfusna, nsiru xettiċi u nibdew qisna rridu nsoddu id-dnejna u ma nisimgħu xejn. Dak ukoll huwa ħażin. Temnux kull spiritu, hemm predikaturi, hemm għalliema li qed jgħallmu l-verità, hemm ukoll dawk li huma folots. U rridu nittrenjaw lil nfusna sabiex narfu d-differenza. Allura, id-discerniment spiritwali huwa dak id-den. Tajjeb, jew dik il-kapaċità, dik l-abilità biex tiddistingwi, tara fil-verità, tarbilha mill-żball jew min-nofs veritajiet, għax hemmhekk illi hija l-vera sfida u l-vera diffiċli. Meta għandek nofs verità, illi kapaċi tagħmilek ukoll ħafna ħsara. Id-discerniment bibliku huwa li inti kapaċi tissepara dak li huwa msejjes u mibni fuq l-Iskrittura mqazza minn dak illi forsi ħiereġ mill-moħħ uman illi forsi jidher attrajenti, jidher sabiħ, però xejn tittestjah issibu illi ma jkun xejn ħlief injam, tiben u xlif. Tajjeb, daka m'għandniex bżonnu Pawlu lil Timotju jgħidlu illi inti għandek tkun imrobbi fil-kliem tal-fidi u tat-tagħlim tajjeb li miegħu jien żammejt. Timotju li kien jaqdi dmir pastorali tajjeb, Pawlu esiġa minnu illi jkun imrawwem, ikun imrobbi tajjeb fil-kliem tal-fidi. Imma
ħrejjef li kasbru ħwejjeġ qaddisa u ħrejjef tan-nisa xjuħ m'għandek xi tridhom. Qed jgħidu għamel disċerniment. Aċċetta dak li tajjeb u għaddih il-ħadd ieħor. Mentri dak li huwa forsi popolari għaw kisejħlu ħrejjef ta' nisa xjuħ dak m'għandek xi tridu għax ma jkun ta' ġid u ta' siwi għal ħadd. Idu nitalmu niffiltraw dak li nisimgħu. Nagħmlu filtru, bħalma tagħmel filtru fil-buqar tal-ilma biex isaffilek l-impuritajiet ħad tkun tista' tixorbu jagħmelek il-ġid, l-istess ħaġa aħna dak li nisimgħu. Irridu niffiltrawh. Il-kelma li l-iskrittura tuża sikwit biex tgħaddina din-idea ta' disċerniment hija diakrino bil-Grek. Il-ħafna drabi hija tradotta tiġġudika u bir-raġun. Bir-raġun. Għaliex fis-sens dejjaq tal-kelma min jiġġudika? L-imħallef vera? L-imħallef xogħlu speċifikament huwa u għalhekk huwa mħallas tajjeb sabiex minn dawk l-imputati li jitresqu qudiemu l-akkużati tajjeb u jrid wara li jisma' xhieda konfliġġenti min jgħid ħaġa min jgħid oħra wieħed igiddeb il-ieħor u jrid jasal dik il-biċċa xogħol diffiċli. Irid jieħu deċiżjoni dan l-individwu li huwa akkużat bit-tali reat u wiex innoċenti sabiex fil-każ jilliberaħ jew huwiex ħati u allura jikkastigah. Biċċa xogħol enormament diffiċli. Meta inti tiġġudika, imma il-ġudizzju hemm bżonn li nagħmluh. Mhuwiex il-biċċa xogħol tal-imħallef biss, aħna wkoll jeħtieġ għas-saħħa spiritwali tagħna, għas-saħħa tal-Knisja li fiha aħna membri nkunu kapaċi niġġudikaw. Għaliex hemm bżonn? Għaliex din is-sejħa urġenti għad-disċerniment? Għaliex dawk li ħafna drabi jippużaw bħala l-esperti u bħala ir-raja tagħna illi kapaċi jmexxuna huma nfushom jiżbaljaw bl-ikraħ fejn jidħol id-disċerniment. U jekk tridu eżempju wieħed u kbir, il-Knisja Kattolika Rumana. Tajjeb, kemm tikklejmja li hija infallibbli? Kemm tikklejm li għandha discendenza u suċċessjoni saħansitra sa żmien l-Apostli? U għaw xi denominazzjoni Kristjana aktar żbarjata, aktar fil-beraħ u evidentament żbaljata mill-Knisja Kattolika ma ssibx. Ġifieri dawk li jgħidu li huma esperti u għadi jgħidu li kien kollu isma' minna kapaċi jkunu l-aktar żbaljati. Għaliex? Fil-Knisja Kattolika x'ġara? Dak li huwa Bibliku tant tħallat ma' dak li huwa tradizzjonali u vvintat mill-bniedem, tant sar taqida waħda li mhumiex kapaċi jiddistingu bejniethom. Dik l-ewwel raġuni. Ma tista' tafda lil ħadd bl-amment. Aħna bil-Malti ngħidu tagħmel lil ħadd Alla tiegħek. U Alla ċertament se jżommna responsabbli għal dak li jemmint jien personalment. Għax dak li nemmen jien jinfluenzani u jiddettali ħajti kollha. Kif inġib ruħi, x'nagħmel u x'ma nagħmilx. Jekk inti tafda l ħadd ieħor bl-amment, Ġesu wissiena li għami li jmexxi għami ieħor it-tnejn jaqgħu fil-gandottu x'vera. It-tieni raġuni għala għandna bżonn id-disċerniment il għaliex hija xi ħaġa ovvja u l-awturi tal-Testament Ġdid ripetutament jgħidulna flimkien ma' Jesu Kristu illi qatt umu u infatti għandna fostna ħafna għalliema foloz bħalma fi żmien l-antik fi żmien Iżrael. Kellhom il-profeti foloz illi ippamperjaw ix-xewqat tan-nies u marulhom għalajnhom u wedhom islim u wedhom il-prosperità. Fi żmien Ġeremija pereżempju il-pajjiż kien invażat bil-profeti foloz. Mentri Ġeremija kien l-uniku wieħed li fedalment xandar kelma talla akkost illi bata minħabba fek. L-għallima foloz qegħdin fostna, aħna wissin kontrihom setet, kulti, kristjani żbaljati li jistgħu jkunu ħbieb tiegħek li qed tagħmilha magħhom regolarment u fil-konverzazzjoni tiegħek magħhom qegħdin jagħtuk tagħlim li mhuwiex prattikament bibliku. Il-periklu qiegħed hemmhekk. It-tielet raġuni hija għaliex ix-xitan ukoll huwa bieżel biex iżommna fl-injoranza.
Jekk il-Vanġelu tagħna huwa mistur, jgħid l-Apostlu Pawlu, huwa mistur għal dak li jintilfu, li fosthom Alla ta' id-dinja ġifi x-xitan, emilhom moħħhom sabiex ma jarfux il-glorja ta' Alla f'wiċċ Ġesu Kristu. Ix-xitan huwa l-ingannatur li ħsibu biex iżommna blamat quddiem għajnejna. Però l-ar għadu tagħna fejn jidħol discerniment huwa aħna nfusna. Diġà smajna kemm aħna kapaċi nkunu ħażiena, passivi, letarġiċi, kollox jgħaddi, ngħaddu minn ġimgħa l-oħra, nisimgħu, ma nagħmlux azzjoni, tajjeb, u naħsbu li qegħdin nikbru fil-fidi. Bibet tgħidilna l-qalb jaqarri aktar minn kollox, marida l-mewt. Min jista' jifhimha? U naħseb jiena nsaħħares li nnifsi u ngħid imma kemm jien kelb tiegħi nnifsi kultant. Naf li m'għandix nagħmel hekk u nerġa' nagħmel hekk. Il-qalb għarriqa tagħna tiddomanda li aħna nġibuha taħt is-sottomissjoni suġġetta għall-awtorità ta' Ġesu Kristu u l-kelma tiegħu. Allura meta aħna nilħqu livell tajjeb ta' discerniment, tajjeb il-kwalità tal-ħajja tagħna bħala dixxipli togħla immensament. Togħla immensament. Għaliex meta inti tkun kapaċi tiddixxerni tiddistingwi bejn it-tajjeb u l-ħażin, taraf ta' bilħaq il-karattru tagħha. Taraf ukoll ir-rieda tiegħu x'inhi għalik. Dan huwa l-qalba tad-discerniment. Illi jiena noqrob li Alla nkun kapaċi bil-kelma tal-verità tiegħu, tajb nixxierek miegħu u nsir dixxiplu effettiv fis-soċjetà li fiha ngħix. Tajjeb bid-discerniment mela nkunu kapaċi li ndistingu bejn is-sireni seduċenti li semmu fuq il-medja, tiftaħ television mill-ewwel tara dak il-professur jew dik l-esperta fuq tal-qasam u kollha għandhom jew xi filosofija ta' Jung, ta' Freud, ta' Adler, ta' Maslow u minn fejn ġabuh dan it-tarif tagħhom. U qed ibellawlek u qegħdin jippreżentawlek valenu miksib coating ta' zokkor ħelu. Jekk m'intix kapaċi tiddixxerni tibla kollox. Le, bid-discerniment il-widna spiritwali tagħna tkun ittjunjata biex nisimgħu lil Sidna Ġesu Kristu. Raj tajjeb jgħidilna illi joħroġ in-naċ tiegħu imexxihom barra, isejjaħ in-naċ tiegħu bisimhom u meta joħroġ in-naċ tiegħu imur qudiemhom u n-naċ timxi warajh għax jafu leħnu. Kull Kristjan jara fil-leħen tar-raj tiegħu. Però dan id-diskors ta' Ġesu huwa ebda garanzija illi aħna awtomatikament faqqa sebak mindu twilit mill-ġdid sirt taraf u tiddistingwi it-tajjeb mill-ħażin. Xejn minn dan. Bit-training billi aħna neżerċitaw lil nfusna spiritwalment iva kapaċi naslu għal dik il-pożizzjoni tant u tant mixtieqa. Bid-discerniment ukoll nkunu ikollna sens qawwi ta' dan u sewwa u dan u ħażin. Tibda taraf kemm f'dak li qed jingħad kif ukoll dak li qed isir illi taraf ta' bilħaq da sewwa da ħażin. Teleb it-tentazzjoni, kull tentazzjoni li tiġi quddiemek, jew għal-nas tkun aktar faċli telibha il għaliex issir tobod dak li huwa ħażin u żomm sħiħ ma' dak li huwa tajjeb. Nixtieq il-bqija tal-ħin li fadalli sabiex issa b'mod prattiku nurikom kif nistgħu nolew. Forsi skaluna tarġa' waħda, tnejn, tlieta nibdew nolew fil-discerniment tagħna. X'għandna nagħmlu sabiex jiena minn tarbija nibda niżviluppa s-sensi spiritwali tiegħi. L-ewwel ħaġa u ħaġa tant bażika illi trid trawwem ix-xewqa fik. Fil-taħdita ta' qabli smajna ħafna suġġerimenti prattiċi, mhux vera. Suġġerimenti prattiċi, però għal kull ħaġa jekk m'hemmx dik ix-xewqa, jekk m'hemmx dak id-desiderju fir-ruħ tiegħek li jiena nixtieq navvanza. Illi jiena issa ilni kkakmat, ilni mwaħħel, ilni fl-istess
grat, nixtieq navvanza. U meta tasal biex tixtieq ifisser fl-aħħar mill-aħħar li għandek qalb umli li qed taraf illi għadek ma wasalx. Ħafna Kristjani speċjalment jekk ikunu għadhom trabi jridu jiddettaw fuq ħadd ieħor kull opinjoni tagħhom, kull suġġeriment tagħhom jridu jiddettaw fuq ħadd ieħor għax huma biss għandhom raġun, mentri appunt jagħmlu hekk għax għadhom tant trabi. Tarbija vera biex tgħaddi tagħha tibda tibki u tixher u twerżaq, vera biex tiddomanda l-attenzjoni kollha li għafisha ma xagħta tarbija. Għadha tarbija. Hemm din xewqa fik illi inti tfittex fil-fond bħalma il-ħaddiema fil-minjir jinżlu fil-qiegħ tal-art. Għaliex jinżlu hemmhekk biex jitħamġu xi ftit, joħroġulhom ħafna araq, jeħlu ħafna enerġija ma fejn jinżlu għax hemm xi ħaġa wirtit, hemm id-djamanti, hemm id-deb biex jiskopruh għalihom infushom għall-ġid tagħhom. Jekk m'hemmx din ix-xewqa fina, il-bqija li se nsemmi ħajkun riħ fil-vojt, riħ sħun. Tajjeb? L-ewwel irid kemm dix-xewqa, u jekk għandna dix-xewqa, bija x'ħan nagħmlu dix-xewqa, se mmorru għand il-mulej quddiem it-tron tal-grazza tiegħu sabiex nitolbuh xi ħaġa tajba. X'inhu d-discerniment? L-Apostlu Pawlu talab infatti għal Filippin xi ħaġa li aħna għandna regolament nitolbuha għal xulxin li hija tant onorabbli. Id-kapaċità li aħna nażlu l-aħjar ħwejjeġ. Isimgħuh, Filippin 1:9. Fejn u dan nitlob li l-mħabba tagħkom toktor, tiżdied aktar fil-ħerf u fid-den kollu, fid-discerniment ġifieri, sabiex tażlu dak li huwa l-aħjar, biex kunu sinċiru bl-ħtija sal-jum ta' Kristu. Tażlu dak li huwa l-aħjar. Ħafna drabi, forsi minn dan li qrajtilkom, tajjeb, kien hemm xi waħda li forsi tqarreb lejn il-verità, però mhijiex il-verità. Il-Bibja fija kelma tal-Alla tiġi quddiem ħajna hawnhekk. Mi qabel ma' ħadim. Minn mossa li għamilt mhux suppost taqblu magħha issa. Il-Bibja mhux fija l-kelma tal-Alla. Il-Bibja hi l-kelma tal-Alla. Però kemm nisimgħuha din? Kemm nisimgħuha? Di laqtitni ma affarijiet oħra ma jgħoddux għalija mhumiex il-kelma tal-Alla bħal kif ma tix kasom. Kontinwament irridu nażlu dak li huwa l-aħjar. Il-mart kollu ġej mix-xitan. Il-mart kollu ġej mix-xitan. Kemm ma tafix l-Iskrittura fejn hemm każijiet fejn Alla b'mod dirett dajjef lis-servi tiegħu biex iżommu mumli fis-servizz. Ma nistgħux naqtaw b'sikkina fejn il-Bibja tiddistingwi, tagħmel dawk id-distinzjonijiet fini, mhux vera. Mela, għandna xewqa fina biex aħna navvanzaw fid-discerniment, ħanitolbu lil Alla bħal m'għamel Salamun. Alla derlu bil-lejl qallu itlob li trid. U Salamun qallu jien għadni żagħżugħ, inti poġġejtni fuq it-tron ta' Iżrael, ma nafx nidħol u noħroġ, għatini d-den, għatini d-discerniment il-kelma propja, sabiex naraf niġġudika tajjeb fuq dan il-poplu blaqat li inti qedni fuq. U Alla ħab pjaċir bit-talba tiegħu. Qallu talli ma tlabtnix l-omor il-ħajja tal-edewa tiegħek, u laqas tlabtni li tgħix omor twil, u laqas tlabtni r-rikkezzi, imma tlabtni id-discerniment jieħna tiegħek. U miegħu se nbierek ukoll fuq isma oħra. Iva, id-discerniment huwa kruċjali għas-saħħa spiritwali tagħna. Ġabu jgħidilna jekk xi ħadd minnkom jonqsu l-erf, u nista' nassumu li xi ftit jew il-kol kemm aħna jonqosna l-erf. Ġifieri dak li nafu issa x'ħan nagħmlu, kif niżvolġuh fil-ħajja tagħna. Dak huwa l-erf. Jekk xi ħadd jonqsu l-erf, ħajtolbu lil Alla li jagħti l-erf, jagħti l-bnedmin kollha blad gemgim u ma jċanfarx, u jkun mod lilu. Ġifieri apparti x-xewqa, b'dik ix-xewqa jħammur quddiem Alla u ħanajdu mulej. Dawa li moħħi. Għallimni jent. U kif jgħallimna Alla? Billi l-ewwel qabel kollox ipoġġina fih dan niesu biex ngħixu ma' niesu mhux apparti, meta tkun apparti allura hemmhekk qed tpoġġi li jekk nifsek f'pożizzjoni vulnerabbli ħafna. Għax m'għandekx checks fuqek,
m'għandekx min jiftaħlek għajnejk, m'għandekx min wissik. U appuntu għalhekk tant importanti li aħna regolarment niltaqgħu flimkien. Għaliex? Għax id-discerniment jikber fina anke mingħand dawk li huma donati fostna, huma gifted. Illi għandhom aktar u aktar ħafna esperjenza fihom. Illi tismagħhom jitkellmu kull darba jirreferulek għall-iskrittura meta inti forsi titkellem u tirrakkonta xi storja li smajt tad-daħ vera dik segment biss kapaċi tagħmel inti. Għaliex għadek għadek fqir wisq. Hemm bżonn titgħallem minn dawn in-nies li huma maturi, huma trenjati, nies li jaħsbu analitikament, nies li kapaċi jarfu x'nuha importanti u x'nuha inqas importanti. Kemm niltaqgħu ma' Kristjani? Verew le, illi minn żrara waħda ikabru ilek jagħmlu muntanja minnha. Bħalik kollox huwa din sempliċi żrara. Imma mbagħad dak li huwa vera importanti jinsewh. M'għandhomx discerniment. M'għandhomx discerniment. Ma jafux x'nuha importanti u forsi li dak li huwa kważi bla importanza ta' xejn. Hemm bżonn nidħaltu flimkien ma' dawk li huma aħjar minna spiritwalment. X'nitalmu għandna minnhom. Imbagħad ukoll kif se nikber fid-discerniment billi niddependi fuq l-Ispiritu Santu. Ġwan jgħidilna li intom m'għandkomx bżonn għalliema biex jgħallmukom għax intom fuskom għandkom l-unzjoni mingħand il-Qaddis, mingħand Ġesu Kristu. U jgħallimkom kollox, iva, għandna l-Ispiritu Santu. Però l-Ispiritu Santu ma jaħdimx apparti nies illi hu nnifsu tom id-don tat-tagħlim, tom id-don tal-erf, tom id-don tal-katekezi, appuntu biex il-Knisja tikber flimkien u taqdi id-dmir tagħha b'mod effettiv. Ġesu meta wedna l-Ispiritu Santu qal jiena ħanibgħatilkom l-Ispiritu Santu, l-Ispiritu tal-verità li jmexxikom fil-verità kollha. Però mhux b'mod awtomatiku, mhux vera. Ħadd minna ma jista' jgħid li nafu l-verità kollha fl-aspetti kollha tagħha f'armonija waħda. Le, dana niksbuh kif aħna mexjin il-kol flimkien ġisem wieħed tajjeb f'dipendenza fuq l-Ispiritu Santu. U ngħidlek l-Ispiritu Santu Ġesu jsejjaħlu kemm il-darba l-Ispiritu tal-qdusija, l-Ispiritu li qaddisna, li ġibna nixbħu progressivament lil Sidna Ġesu Kristu. Allura din importanti l-aħwa. Jekk trid tikber fid-discerniment, ma tistax tikber f'dan l-għarfien mingħajr ma tinbidel moralment. Hemm bżonn ikollok dak l-impenn illi inti taqta' l-vizzji, taqta' l-gideb, taqta' l-diskors laxk, taqta' kwalunkwe ħaġa li qed iddajjiflek il-fibra morali tiegħek, altrimenti ma tistax tikber. Għaliex għax kollox imur flimkien. Aħna bnedmin, ma nistax tisseparani moralment, etikament, intellettwalment, daw kollu huma taqida waħda fina. Walla jekk rridu nikbru fit-discerniment, rridu ngħixu ġustament. Rridu nittrenjaw is-sensi spiritwali tagħna. Nerġa' nfakkarkom x'qal l-awtur lill-Ebrej. Illi l-ikel solidu huwa għal maturi, għal dawk li minħabba l-prattika għandhom is-sensi trenjati biex jiddistingu t-tajjeb mill-ħażin. Niddistinguh appuntu billi dak li huwa ħażin inwarbuh, dak li huwa tajjeb nipprattikawh. U hekk inkunu qegħdin nikbru fil-discerniment. Ġagbu wkoll ipoġġina fil-modija tajba meta jgħidilna min hu għaref u intelligenti fostkom. Min hu għaref? Mhux dawk li huma gradwati, ċertament le, mhux dawk illi huma popolari fis-soċjetà tagħna, le. L-għaref u l-intelligenti huwa dak li bimġiba tajba juri l-emejjel tiegħu bil-ħlewwa tal-erf. Imma jekk intom għandkom ejra kollha mrar u ġlied f'qalbkom, la tiftaħrux kontra il-verità. Da l-erf mhux ġej mill-lori. Imma huwa tal-art huwa tal-ġisem huwa demoniku. Ma tistax tippretendi li inti għandek id-discerniment, li inti kapaċi tarfu tiddistingwi tajb mill-ħażin meta ħajtek hija balla ta' ħażen ma' qatt flimkien u xfera. L-aħħar punt
U l-aktar importanti jekk trid timmatura fid-discerniment. Semmejna irid ikollok ix-xewqa titlob tajjeb mu jiftaħ li għajnejja biex nara l-ġubijiet tal-kelma tiegħek. Tiddependi fuq l-Ispiritu Santu titgħallem minn dawk li huma aktar avvanzati spiritualment minnek. Titħarreġ fejn ġust. Ma da kollu u supremament irid tkun maqqad fil-li ssir student serju tal-kelma tal-Alla. Student serju tal-kelma tal-Alla. L-aħwa dinja nistgħu ngħaddu minn ħafna affarijiet, però tistgħu timmaġinaw dinja mingħajr dan il-ktieb imqaddes. X'jiġri minnha il-Knisja jekk dan il-ktieb jiġi non-eżistenti? Ngħidlek 50 snin jekk mhux xhur, tajjeb ikun hawn ħallata ballata ta' ideat, diġà għandna u għandna l-verità tal-Alla. Aħseb wara li kieku dan il-ktieb ma jkunx pritkat, mallem sistematikament, mallem b'mod bilanċjat sabiex in-nies tal-Alla jikbru jkunu protetti minn kull tiġrib u ġvera. Allura, iva, rridu nkunu studenti serji tal-Iskrittura Mazza. Pawlu meta kellem lil presbiteri ta' Efesu u kien jaf li mhux se jerġa' jiltaqa' magħhom. U wara li kellimhom għanquh u bisuh u għallulu kemm se jimmissjaw kollox, ovvjament kien qatta l-isbaħ sentejn tal-appostolat tiegħu fosthom. Pawlu fl-aħħar diskors li għamlilhom wissihom illi se jqumu il-pub ħorox feroċi li mhux jaħfru għall-merla. U minn dak iż-żmien stess, minn żmien apostoliku, nafu kemm inqalgħu eretiċi li ppruvaw ħarbtu il-Knisja tal-Alla. Pawlu qed jafshom hawnhekk. Wara t-tluq tiegħi se jqumu dawn lill-pub li ħajitlu fostkom u ma jaħfruwix il-merla. Għalhekk qassu. U ftakru li għal 3 snin lejl u nar qatt ma edejt inwissi bid-dmuħ f'għajnejja lil kulħadd u issa ħudi. Nerħikom f'idejn Alla u fil-kelma tal-grazzja tiegħu. Pawlu qed jgħidilkom jien ħammur mhux ħanarakom aktar, però m'għandkom xejn nies. Għandkom l-Iskrittura mqazza, segwuha, siru għafuha, il għaliex kapaċi tibnikom u tagħtikom wirt mal-qaddisin kollha. Ekku, jekk aħna bil-mod il-mod nibdew insiru studenti. Tajjeb, studenti avolja għalaqna 16 jew forsi aħna ta' età matura u aħna nisa tad-dar jew kollha għandna l-impjieg tagħna. Llum aktar nifhmuha l-idea li tibqa' tistudja anke sa xjuħitek u fi xjuħitek. Importanti ħafna. Jekk ma nagħmlux hekk, tajjeb ħankunu qisna. Fiżikament inkunu sirna ġganti, spiritwalment inkunu għadna pigmies. Hemm bżonn nistudjaw dak li Alla tagħna għal ġid spiritwali tagħna. Il-Berjani hawnhekk naħseb jiena huma pionieri għalina ġvera. Pawlu mar fosthom fost dawn in-nies ta' Berea u wara li semawh jippriedka u jargumenta marru d-dar jew forsi fis-sinagoga u bdew jiċċekkjaw kull jum dak li qed jgħidulhom Apostlu Pawlu kienx minnu jew le. U Luqa flok ma xanfarhom qallhom min dom qed tiddubitaw l-Apostlu ta' Ġesu Kristu? Le. Faħħarhom qalilhom dawn kienu ta' moħħ aktar nobbli minn dawk ta' Tessalonika għax feċċew fl-Iskrittura kuljum. U l-aħwa għal-inqas dawk li ma' membri fil-Knisja Evanġelika Trinità. Nwedukom illi dan ismajna llum ħajkollna follow-up tiegħu. Tajjeb kemm dak li tkellem fuq hija Joseph rigward meditazzjoni, memorizzazzjoni, studju tal-Iskrittura, hemm bżonn ngħinukom. Tajjeb ħuduha din l-għajnuna. U speċjalment ukoll f'dan il-qasam tad-discerniment. Kull min għadu jieħu sehem mill-ħalib biss huwa bla esperjenza fil-kelma tal-ġustizzja għax għadu tarbija. Vera? Kull Kristjan jemmen li Alla huwa wieħed fit-3 persuni. Tajjeb? Imma din hija ħalib. Għaliex? Illa xekk inti issa ngħidlek imma żviluppa aktar dan l-ħsieb.
għajdli f'liema sens huwa wieħed u f'liema sens huwa tlieta. U t-tlet persuni kif għandhom x'jaqsmu flimkien, x'relazzjoni jżommu flimkien, x'inhu x-xogħol partikolari tagħhom. Dak mbagħad jiġi mbagħad laħaq. Xogħod minnkom kapaċi taslu biex tajdu safe and sound Alla huwa wieħed fi tliet persuni. U tkun qed intajdu l-verità. Dak huwa ħalib. Li rridu navvanzaw aktar issa sabiex naraw l-implikazzjonijiet ta' kull dottrina. Jekk Ġesu huwa Alla li ben li għamar fostna, x'in l-implikazzjoni din? Xi tfisser għalina? Dan affarijiet kollha. Meta aħna allura qegħdin nistudjaw l-Iskrittura, qegħdin insiru mitla tagħha, tajjeb minn ġimgħa l-oħra, minn ma naħlu ħin għax l-omor tagħna huwa qasir. Inkunu bħal dak il-bankier illi tant jara flus ġenwini u tant jgħaddihom minn taħt idejh u anke kif iħosshom u kif jarhom jinduna l-karta hijiex legali jew le. Meta tiġih karta ta' flus falsa, mill-ewwel x'homma. Vera mill-ewwel jinduna u jiddistingwija. Jien nitkellem mill-esperjenza. Kont għandim il-Bank Ċentrali għamil żmien jittrenjawna biex narfu appuntu meta inti trenjat. Meta inti tant inti maddas fil-kelma tal-Alla. Imbagħad jiġi xi ħadd jgħidlek xi ħaġa li hija tant stramba u tant ta' barra minnaw, inti kif ħadd irreaġixxi? Tgħiddi bil-fors hija xi ħaġa falsa għaliex għax qatt ma tgħid magħha fl-Iskrittura. Dak huwa d-discerniment. Meta inti tiltaqa' mal-fals, avolja jkun preżentat lilek b'mod fin u b'mod attraenti se tiġdu. Għaliex? Għax taf x'inhu l-ġenwin. U għalhekk huwa daqshekk importanti. Issa dawk fostna li forsi diġà għandhom grad għoli ta' discerniment. Tajjeb, nixtieq ngħidilkom kelma waħda. Illi jekk inti avvanzajt. Tajjeb, u qed tagħmilha ma' xi wħud li għadhom trabi ma jriduha ta' esperti dawn. Tajjeb, imxi bl-imħabba magħhom. Ftakar li darba kont bħalhom, vera jew le. Darba, meta twilidna mill-ġdid aħna, twilidna bħala trabi u Alla kabbarna. U allura bl-imħabba rridu nimxu l-imħabba tagħder kollox, tittama kollox, temmen kollox, issofri kollox. Walla meta nisimgħu il xi ħadd qed jgħid xi ħaġa u forsi ma daqqitlikx għajdu jispjega li nnifsu aħjar, xi tittajt biha dik. Ħan nerġgħu nieħdu eżempju minn dak tal-ewwel fejn rajna meta Alla salvani għamel miegħi miraklu kbir. Lejla ma ddoqlix. Imma jiena kieku approċċ għal dak ngħidu xi tittajt biha dik. Għax probabbli dik tispjega ħili bil-mod tiegħek naqbel miegħek. Imma kif qed tajda ma nistax naqbel miegħek. Tajjeb għax is-salvazzjoni spiritwali tagħna qatt mija deskritta bħala miraklu. Miraklu xi ħaġa li tidher. Raġel għami jsir jara, raġel zopp isir jimxi, raġel mejjed u mill-mewt. Dak huma mirakli. Li se tikkonfermhom. Ma fejn għandek hemmhekk meta forsi dak li għadu tarbija mbagħad jispjega żgur li miraklu kbir. Jiena kont sakranazzu, kont nidej, kont insawet il-mara u issa m'għadni ġak mhux miraklu u jiena nkun kapaċi nispjegalu mbagħad. U ngħidu dik il-ħidma tal-grazzja t'Alla. Ħidma fenomenali, ħidma neċessarja għalina. Tajjeb però naħseb jiena jekk tillimita l-kelma mirakli għal dawk l-emejjel kbar fiżiċi meta Ġesu kien jimmultiplika l-ħobs, tajjeb u jibda l-ilma fl-inbit, dawk huma mirakli. Inkunu kapaċi anke ngħixu flimkien minkejn li forsi ma nifhmux l-istess, ma ngħixu flimkien f'aktar unità. Dik l-ewwel ħaġa. It-tieni, jekk inti għandek livell ogħla minn ħadd ieħor ta' discerniment, tajjeb m'għandekx għalfejn tkun arroganti u kiesaħ ma' ħadd ieħor. Il għaliex kull ma inti għandek irċivejtu minn fuq. Ġon il-Battista jgħid il-bniedem ma jista' jirċievu xejn jekk ma jingħatalux minn fuq. Jekk għandek id-discerniment, Alla żejnek bih. Verament inti studjajt, immeditajt, tlabt, irriflettejt u da kollu. Imma kull ħaġa wasalna fejn wasalna minħabba l-illuminazzjoni u l-qawwa tal-Ispiritu Santu. Tajjeb, mela ejjew iva niddraw, nevalwaw kollox, nittestjaw kollox. Però laqas għandna għalfejn imbagħad noqogħdu nfittxu dik ix-xara fl-ħaġina
għal kull ħaġa ta' xejn. Għax imbagħad insiru qisna pulizija. Jew aħjar cowboys, lesti b'subajna fuq il-grillu biex jekk xi ħadd forsi ixellifa ftit kif jesprimi nfsu nisparalu. Ma naslux hekk. Ma nkunux kapaċi ngħixu flimkien kif iridna ngħixu fl-unità Sidna Ġesu Kristu. Le, il-Knisja hija sabiħa għaliex tiġbor fiha trabi, ġuvnotti, nies maturi illi qegħdin jitalmu jissupplixxu lil xulxin l-għajnuna li għandhom bżonn. Tajjeb, u allura bekk b'dan l-atteġġament nkunu kapaċi iva nterqu flimkien sakemm minkejja il-diffikultajiet, minkejja il-trappoli, minkejja il-teddit, minkejja il-perikli li hemm mifruxa qudiemna sakemm naslu f'Ġerusalemm ta' fuq, però naslu b'suċċess bil-ħila u l-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu. Amen.